F'Ottubru 2012, ftit ġimgħat wara li nagħlaq id-deal tal-art tal-Lavingbraw f'Ħal Qormi, kienu diġà bdew isiru l-ewwel mistoqsijiet u jitqajmu ċerti dubji. Iżda Jason Azzopardi dak iż-żmien Ministru kienet jiddefendi dak li sar billi l-uffiċjali tiegħu kitbu fil-gazzetta jiddefendu dak li sar. Żvela dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li b'dokumenti ġodda f'idejh satejn wara li Azzopardi ma weġibx lill-ġurnalisti tefa' dawl ġdid fuq il-każ. Fejn illum qed jiġi pruvat illi meta l-ftira kienet issir, jiġifieri meta l-affari kienet inħmiet u għaddew ftit ġranet biss minn da trasferiment, Jason Azzopardi kellu kull opportunità li jgħid x'ġara, però għażel illi mhux biss ma jgħidx dak li ġara, imma jagħtix jifhem dak li ġara kien kollox tajjeb u kollox perfett. Quddiem il-midja Bonnici reġa' kien ċar daqs il-kristall. Baqa' jisħaq li Azzopardi wieħed kompromess li Zarem Vassallo anke hekk dawn qegħdin jiġħdu. B'dawn il-fatti ġodda b'dak li qal l-awditur li kien ċar dwar ir-responsabilità ta' Azzopardi, il-ballun jibqa' f'saqajn il-kap tal-Oppożizzjoni. L-appell tal-Partit Laburista huwa biex Jason Azzopardi jerfa' ir-responsabilità politika. Sajbi Mużuttil kien qal li jekk xi ħadd jagħmel il-ħażin minn sħabu wara ftit sekondi ħajurih il-bib ta' barra. Għaddew mhux sekondi, għaddew ġranet u l-poplu jistenna li Simon Busuttil iżomm kelmtu u jwettaq dak li wiegħed.